Illum qed niċċelebraw it-twettiq tal-weda illi Ġesu għamel lill-Apostli. Ġesu wieħed lill-Apostli illi jibgħat l-Ispiritu Santu biex jitihom il-forza, kif se jaħlu u fil-Vanġelu tal-lum id-difensur, jagħtihom il-forza biex ixandru lil Ġesu u jagħtu xhieda tiegħu. Hekk naraw illi f'dan il-moment meta niżel l-Ispiritu Santu, il-festa li qed niċċelebraw illum, il-Pentekoste, l-għid il-50, twildet il-Knisja u twildet diġà b'finalità missjonarja il għaliex kellha missjoni xtaqdi illi tixed tagħti xhieda ta' Ġesu li qam verament mill-imwiet. Niċċelebraw il-Pentekoste l-għid il-50 li hija festa prinċipali fil-Knisja il għaliex aħna l-koll nagħmlu parti minn din il-Knisja u bħalma l-Apostli irċevew l-Ispiritu Santu aħna wkoll irċevejna l-Ispiritu Santu bħala membri ta' din il-Knisja u dan nikkonfermaw meta nirċievu s-sagrament tal-Griżma. Pentekoste l-għid il-50 illi aħna niċċelebraw 50 ġurnata eżatt wara il-festa tal-għid, però għandna żewġ opinjonijiet ta' żewġ evanġelisti. San Ġwan ma joqgħodx ikkalkula kemm il-ġurnata għaddiet li għaliex għalih il-festa tal-għid, jiġifieri l-qawmin ta' Ġesu, meta Ġesu tela s-sema u meta bat l-Ispiritu Santu saru fl-istess moment. Difatti għalhekk ma nistgħux nifirdu il-Pentekoste mill-għid. Ġesu qam mill-imwiet imma mhux jiġifieri ħallina waħedna, huwa qam mill-imwiet biex issa ikun preżenti fostna b'mod differenti, mhux b'ġisem uman imma l-Ispiritu tiegħu jibqa' jagħti il-forza f'dina il-komunità li tissejjaħ il-Knisja. Waqt li għal San Luqa jgħidilna Pentekoste 50 ġurnata wara il-festa tal-għid. Però il-Pentekoste San Luqa ġabu min idea fil-Antik Testament. Il-Lut kienu jiċċelebraw il-Pentekoste biex jikkommemoraw propju meta Alla għamel il-patt mal-poplu Ludi permezz ta' Mosè, meta jatlu u taħ il-kmandamenti. Allura il-Lud jiċċelebraw propju dana il-moment. U inaqdet ukoll festa oħra, meta Lud kienu jiżiraw il-pjantazzjoni tagħhom, 50 ġurnata wara kienu jiġbru dak li żeraw u hekk jagħtu l-ewwel frott lil Alla. Allura San Luqa iġib propju dawn il-mumenti u jagħmel Pentekoste ġdid il għaliex issa għandna realtà ġdida u l-Ispiritu Santu jinżel fuq komunità ġifieri l-kuntatt ma' Alla mal-bnedmin biex huma jkunu jistgħu jiffurmaw din il-Knisja u jiġdu il-qawmin ta' Ġesu. Forsi f'dana ir-rakkont tal-Pentekoste tal-għid il-50 San Luqa iġib ħafna simboli. Per eżempju, l-sin tal-nar fuq ras l-Apostli iġib il-riħ, il-liqam, il-ħsejjes, dawn huma kollha simboli mill-Antik Testament illi juru il-preżenza ta' Alla. Dawn huma affarijiet illi għalina għandhom tifsira il għaliex propju l-Pentekoste Alla juri lilu nnifsu illi se jkompli ma' din l-komunità ġdida biex ixxandar il-kelma tal-Alla. Forsi l-aħħar dettall li huwa importanti wkoll illi l-Apostli wara li rċevew l-Ispiritu Santu ħarġu mingħajr biża' bil-kuraġġ kollu biex ixxandru il-kelma ta' Alla. U fl-Atti tal-Apostli San Luqa jgħidilna illi l-Apostli bdew jitkellmu b'lingwi differenti. Fil-fatt il-miraklu mhux min-naħa tal-Apostli
L-apostoli kienu qed jixandru l-kelma, imma l-miraklu sar għaliex in-nies li kienu miġburin u qed jisimgħu li ġejjin minn kulturi differenti u minn pajjiżi differenti semgħu l-istess messaġġ tal-Evanġelu. Dak huwa l-miraklu, jiġifieri l-kelma ta' Alla, l-Evanġelu ma għandix barrieri, ma għandix frontieri, kulħadd jista' jifhimha u jgħixha. Basta aħna nemmnu fil-kelma ta' Alla u npoġġuha fil-prattika. Jalla dina l-jum tal-Pentekoste aħna inġeddu ikun ta' tiġdid bħalma fil-lejliet il-għajt, sibt il-għajt, aħna inġeddu il-wedit tagħna tal-Magħmudija, illum il-Pentekoste inġeddu il-wedit tagħna li rċevejna fis-sagrament tal-Grisma li ngħixu id-doni tal-Ispiritu Santu biex ukoll bħala apostli nkunu nistgħu nkomplu nkunu xhieda ta' Ġesu kemm bil-kelma kif ukoll bl-emejjel tagħna.